L-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Joe Saliba insista li meta telaqu il-finanzi tal-Partit kienu tajbin. Saliba ta' kummenti lit-Times wara li s-swaba bdew jippontaw leħ għas-sitwazzjoni finanzjarja mwera li ġie rappurtat li jinsab fiha il-Partit f'tal-pjetà. Il-kummenti ta' Joe Saliba li jikkuntrastaw bil-kbir ma' dak li sostnew Clyde Puli u Robert Arrigo sabu l-appoġġ tas-Segretarju Ġenerali temporanju Francis Zammit Dimech. Zammit Dimech li kien deputat nazzjonalista anke fit-tmeninijiet saħansitra daħal feles għal Joe Saliba u għalli dan ħalla l-Partit aħjar milli sabu. Mat-Times Joe Saliba għalli għal xi raġunijiet anke malizzjużi kien hemm qed ixerred diċerji li ħafna mid-dejn li għandu l-Partit Nazzjonalista akkumala fi żmienu. Min-naħa l-oħra fuq ix-xandir tal-Istat, Clyde Puli kien saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu dejn ta' miljuni kbar. Nista' ngħidlek illi d-dejn huwa kbir, huwa ta' miljuni kbar, u hemm interessi għax dux diklar, interessi ta' mijiet ta' eluf fis-sena. Mela allura dak id-dejn jew aħjar dawk l-interessi huma mażra ma saqajt. Ġifieri ma tiċħadx li l-PN għandu dejn ta' 25 miljun. Għandu dejn ta' miljuni kbar. Intant Joe Saliba spjega li fi żmienu l-ferat kummerċjali tal-Partit fosthom anke l-medja kienu qed isostnu lilhom infushom. F'battuta oħra diretta lejn il-fazzjoni Tgħidri Ndelija li bħalissa qed tmexxi il-Partit, Joe Saliba qal li s-sitwazzjoni fil-Partit kienet tkun diskussa ta' kull sena waqt seminars fih dan il-Kunsill Amministrattiv u ħadd qatt ma ħareġ il-issen kelma barra l-istamperija. Mistoqsi dwar il-kont tal-irħam li baqa' ma tħallast u semmih fl-ittra tar-riżenja il-Viċi Robert Arrigo. Joe Saliba ammetta li l-kont li laħaq 22,000 euro kellu jitħallas qabel. Intant is-swaba komplew anke jippuntaw lejn Robert li kien Segretarju Ġenerali eżatt wara Joe Saliba. Fuq il-profili jew fuq Facebook, Robert fetħilha blikraħ kontra Clyde Puli li reżenja minn Segretarju Ġenerali u qal li titfa' it-tort fuq ħaddieħor meta tkun se tispiċċa hija xi ħaġa ta' tfal iż-żgħar u deskriva dan kollu bħala a pre-schoolyard politics. Robert ieħor li jkun mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u ta' spalla mar-Repubblika u tal-Occupy Justice saħaq ukoll li taħt it-tmexxija tiegħu kienet diġà qed tiġi indirizzata s-sitwazzjoni finanzjarja u kienet fasslet l-iskema taċ-ċedoli. Din l-iskema segreta bdiet titħaddem taħt l-amministrazzjoni ta' Simon Busuttil u minna l-Partit Nazzjonalista daħal il-flus mingħajr ma għadda mill-iskrutinju tal-liġi tal-finanzjarment tal-partiti. Id-dejn li għandu l-Partit Nazzjonalista mhuwiex biss konsorsi mill-kuriduri tad-Dar Ċentrali. Rapporti mill-kumpanija tal-awdituri KPMG ippreżentati lill-Kummissjoni Elettorali juru li fl-2016 meta kien hemm l-eks Segretarju Ġenerali u l-eks Għal Teżorir f'sena waħda id-dejn żdied bi 3 miljun euro u saħansitra rdoppjaw il-kontijiet mhux imħallsa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.